Il-Pulizija kellha tintervjeni wara li żewġ gruppi, wieħed minnhom iffurmat mill-barranin u ieħor iffurmat mill-Maltin, kienu nvoluti fi ġlieda fil-Ħamrun. Il-każ sar it-tnejn filgħaxija għal ħabta tal-10 meta allegatament wieħed mill-gruppi ħareġ għal ieħor armati b'armi li jaqtaw bil-ponta fosthom skieken u mwies. Il-ġlied inqala fit-triq Duke of Edinburgh rib l-uffiċċji tal-Kunsill Lokali tal-Ħamrun u fil-pjazza tal-istess Kunsill Lokali meta l-ġirien irrappurtaw li qed jisimgħu storbju, ġlied, għajjat u twerżieq. Fil-post intalbu diversi uffiċjali tal-Pulizija li waslu fost oħrajn b'żewġ vetturi tal-arajju kif ukoll oħrajn speċjalizzati biex jikkontrollaw is-sitwazzjoni. Net News għamel kuntatt mal-Pulizija li madankollu ma setgħux jagħtu dettalji dwar dan il-każ, inkluż jekk kienx hemm persuni arrestati minħabba li r-rapport ma tteħħidx mill-Pulizija tad-Distrett. Minkejja dan l-istazzjoni jinsab infurmat li partijiet minn dan l-inċident inqabdu minn kameras tas-sigurtà tal-Kunsill Lokali li juru ż-żona. Huwa mifhum li l-Pulizija se jitolbu dawn il-filmati biex jgħinuhom fl-investigazzjonijiet tagħhom. L-inċident seħħ xahar biss wara li gruppi ta' Sirjani wettqu ħerba f'Ħal Tarxien u l-Marsa f'attakki bl-armi bejniethom f'żewġ episodji li seħħew ftit sigħat bogħod minn xulxin. Wieħed mis-Sirjani kien ferut u tnejn oħra tresqu l-qorti akkużati bi ġlied u serq minn residenza. Din il-ġlieda fil-Ħamrun tasal ukoll inqas minn xahar wara li l-Kunsill Lokali kien sfurzat jintroduċi bylaws kif is-sitwazzjoni fi kliem l-istess kunsill qed issir waħda bla kontroll. Fost il-bylaws hemm waħda dwar il-konsum tal-alkoħol f'postijiet pubbliċi u oħra dwar tlajjar.